Rosalba nilqakom għal programmi ħor naturali, programmi mtella minn BirdLife Malta fuq Radio Marija fuq kidba ta' Jason Aloisio. Kumpless residenzjali għall-anzjani ta' San Vincenz de Paul u bil-raġun kollu assoċjat mal-anzjani. Idrawa sabiħa li matul is-sena bosta li ma jihdu it-tfal fil-klassijiet tagħhom f'dan il-post biex iżuru lill-anzjani u jferħuhom bil-preżenza tagħhom. Dawn iż-żjarat nebħu lit-tabib Brian Farrugia, konsulent dwar l-anzjanità attiva, biex iniedi proġett ambjentali froqa art li tagħmel parti mill-kumpless u li minnu qiegħda tgawdi n-natura, it-tfal u anke l-anzjani. Nisimgħu fiex jikkonsisti l-proġett fl-ewwel parti ta' intervista li Jason Aloisio għamel ma' Dr. Farrugia. Sab fil-residenza ta' San Vincenz de Paul u mija jandil il-Dr. Brian Farrugia li huwa l-moħħ wara l-proġett li sejrin nitkellmu fuqu. Grazzi Dr. Farrugia tal-ħin li ħattini għal din l-intervista. Issa inti taħdem bħala konsulent fil-residenza ta' San Vincenz de Paul, però għandek interess speċjali fil-pjanti selvaġġi u natura. Kif beda dan l-interess tiegħek? Naħseb l-ewwel esperjenza li kelli mal-pjanti meta konna emigranti l-Ingilterra. Kont miexi mal-mami tiegħi li sejr l-iskola u laqtitni pjanta sabiħa ħafna. Meta tkun żgħir tara kollox sabiħ ħafna. Dil pjanta ma kienet xejn partikolari, kienet peprina, kienet ħamra nar, insomma, fjura delikata ħafna u kienet qed tikber fis-salvaġġ. Lajta ħadd miegħi id-dar, dak l-ewwel kien l-ewwel esperjenza. Mbagħad minn affarijiet ta' xjenza dejjem joġbuni u għażil tlet suġġetti biology, chemistry, physics biex wieħed jibda jistudja l-tabib u fil-suġġett tal-bioloġija ntqajt ma' liem Mr. Guido Lanfranco li ispirani u anki Edwin Lanfranco u l-interess beda minn hekk. Apparti minn hekk il-pjanti minnhom infushom huma sbieħ. Kont iktar dilettant tal-pjanti barranin u pjanti eżotiċi. U għandek iktar ma bdejt jaddiżmin tinduna li daw tip ta' pjanti jkollhom lifespan qasira. Imma mbagħad għandek pjanti oħrajn ta' Malta li jibqgħu jgħixu sena wara sena u ftit ftit beda jibda l-interess u l-ammirazzjoni tiegħi lejhom. Speċjalment is-siġar ta' Malta. U wieħed jaqra u jkompli jaqra u dejjem iżid l-interess. Apparti minn hekk il-pjanti huma l-bażi tan-natura u tal-ekoloġija, jiġifieri bħalma kont qegħdin ngħidu l-ewwel biex tiġbed in-natura u l-insetti u dan il-pjanti trid, il-pjanti meta tiżraħhom, speċjalment meta tiżjaf varjetà, tiġbed l-insetti Maltin u anki jasafar u tista' toħloq ambjent fejn tiġbed dawn l-affarijiet interessanti ħdejk. Inti tabib u xekk u konsulent dwar l-anzjani. Però l-anzjanità u l-ambjent naturali huma żewġ ċoqsma li ħafna nies forsi ma jaraw l-ebda rabta speċjali bejniethom. Però inti hawnhekk speċjalment f'dan il-kumpless kbir, hija tirnexxilek taqgħodhom flimkien. Kif qed tirnexxilek tagħmlu dan? Ifimni, l-attività tal-bniedem kollha hija marbuta man-natura. L-iktar pajjiżi per eżempju sinjuri fid-dinja huma dawk li għandhom l-ilma, li għandhom in-natura ricca, li għandhom agrikultura ricca, jiġifieri il-bniedem jiddependi min-natura għal kollox. Issa l-anzjani u l-ambjent naturali kif qatthom? Kważi kombinazzjoni għaliex partijiet minn dal-isptar sabiħ li għandna, jsuġ dal-isptar ġnien, kienu abbandunati, jiġifieri. Immaġina taddi mill-istess post u tara dejjem ħamrija nixfa kien jitqalleb il-ħamrija u ħadd ma jiżra xejn. Is-soltu li jkollok areas bis-siġar, ħamrija biss u kull ma jikber fiha jinħarat. Jinħarat u il-problema kienet illi biex tiżra pjanti u fjuri, speċjalment dawk barranin, trid ħafna maintenance u ħafna kimiki u pestiċidi u dan. U ilma? U ilma.
U l-problema ma lajt jissolva, jekk wieħed jirrealizza kif għamilt jien, illi hemm pjanti Maltin bħal rosemary, satar u ħafna tipi ta' balbs differenti u siġar żgħar, illi dawn tiżraħhom forsi tgħinhom ftit xhur bl-ilma u mbagħad tħallihom għal rihom tgħidli ma min ħajsaqihom, hekk fin-natura min isaqihom il-pjanti. Jiġifieri meta bdejna niżviluppaw dan il-ġinien botaniku, l-ewwel ġinien li għamilna, il-soluzzjoni tal-maintenance kienet faċli, għax inti tiżra pjanti Maltin u tħallihom jikbru, tindukrom ftit, imma bażikament jieħdu ħsieb lilhom infushom biex bl-istess xita illi jaqam is-sema. Fin-natura ħadd ma jsaqihom. Ekku, issa għal minn forsi ma jafx eżatt x'inhu huwa ġinien botaniku. Kif tispjega f'ftit kelmiet? Ġifieri liema pjanti tagħżel fih huma dawk li joġbuk, pereżempju, jew hemm ċertu sezzjoni ta' pjanti li ħajsibhom f'posthom fi ġinien botaniku. Ifimni ġinien botaniku jista' jżomm kwalinkwa pjanta. Ġifieri anke dawk barranin, ġifieri inti tista' tiffoka fuq ġinien botaniku għal ġungla u ġinien botaniku għal pjanti li jgħixu fejn il-baħar, ġifieri. Il-ġinien botaniku, il-tema ta' tiegħila inti. Issa, il-tema fil-kastana kienet li aħna nużaw pjanti Maltin, għas sempliċi raġuni li dawk kellhom bżonn l-inqas maintenance. Apparti minn hekk, aħna fil-Spartani kuna ħafna viziti minn klassijiet u skejjel differenti minn Malta kollha. U jiġi jaraw l-anzjani, jieħdu pjaċir, jaraw l-anzjani. L-anzjani jieħdu ħafna iktar, jieħdu ħafna pjaċir ukoll. Imma mbagħad jisna ma konix qegħdin xtaqt li ntuhom xi ħaġa lura fis-sens edukattiv. Meta l-idea tal-Botanical Garden għal pjanti Maltin u siġar Maltin inħolqot, kien ħajkun hemm post fejn ikun hemm ġabra ta' pjanti varji minn postijiet differenti f'Malta, fejn ikunu miġburin f'post wieħed biex it-tfal, mhux pereżempju biex jaraw pjanta jridu moru fuq ix-xari. Mbagħad biex jaraw tali pjant irdu jmorru l-busket u pjant oħra jmorru ġol irdumijiet u jkun more or less miġburin f'post wieħed u jkun qisu showpiece tal-flora Maltija. Showpiece tal-flora Maltija, tfal jistgħu jew jaraw u l-pjanti l-importanti jkunu blisem u tfal jkunu jista' jaraw daw il-pjanti varji f'post wieħed u fl-istess ħin tkun bħala showpiece tal-flora Maltija li hija rikka ħafna rikka. Ti kif qed diġà konsulent fuq l-anzjanità u speċjalment dik li tissejjaħ active aging, anzjanità attiva. L-anzjan irnexxielek tinvolvihom f'dan il-proġett ukoll? L-anzjani sfortunatament l-anzjani li għandna San Vincenz huma dipendenti ħafna, jiġifieri ftit minnhom joħorġu. U meta ħna ninvolvuhom f'attivitajiet li għandu x'jaqshom mal-ortikultura, ġifieri l-attività jinvolvi pereżempju żrieħ ta' żerrija, forsi cuttings minn xi pjanti li jieħdu bil-biċċa. U anki fi żrieħ ta' pjanti. Fil-bidu konna niżlu l-anzjani anki bil-wheelchair u għandna ħafna ritratti fil-fatt meta bdejna niżviluppaw il-ġinien u kienu jinżlu man-nurses u jinżlu il-pjanti u tgħid kemm kienu jieħdu pjaċir. Sfortunatament iktar ma jgħaddi żmien il-pazjenti ġew San Vincenz qed ikunu iktar dipendenti, jiġifieri dak huwa policy li jridu nifukaw fuq wkoll. Però kont speċjalment fi żmien meta kienu qegħdin anke b'daw il-metodi sempliċi jinvolvu ruhom. Naħseb anke kien hemm ċertu effett pożittiv. Ħafna. Illi jien oriġinarjament meta kellimt il-segretarju parlamentari Dr. Justin Caruana biex noħloq il-ġnien i enfasizzat li biex i aċċettat il-proġett tal-Botanical Garden, ma għamlet premura enfasizzat li biex nipprova ndaħal l-anzjani ukoll u bil-Malti ma tantx kont konvint. Imma meta bdejna inniżlu l-anzjani u dew jiżru ma stess bdejt ninduna kemm kien qegħdin jieħdu pjaċir, għajnihom jixelu qed taħluqhom attività qed jikkrejaw għax inti meta tiżra pjanta qed ħatibqa' ħafna snin u sebaħ il-post u jitisbih. U
Ifimni, naħseb mill-iżgħar bniedem fid-dinja, anki sa l-ikbar imperatur, Murmuru San Anton, u taraw anki l-imperatur il-ġew Malta u rejiet. Kollha ħawlu siġra. Għaliex għax jgħidu pjaċira ħawlu siġra. U meta u l-anzjani li konna qegħdin nagħmlu wkoll ħawlu siġra u noħdulhom ritratt ukoll. U iktar u iktar kienu jieħdu pjaċir. Jiġifieri naħseb hija xi ħaġa komuni ma' ħafna qetajiet differenti u anki razzi ta' nies differenti minn pajjiż differenti li iħobbu iżejnu jkabru n-natura. Fil-fatt iktar ma jgħid żmien iktar qegħdin joħorġu studji fuq il-benefiċċji ta' nies, pereżempju fuq pazjenti, fuq studenti ħaddiema, li jkun hemm daqsxejn ħdura viċin il-post fejn. Jekk tgħid nispjega nara, pereżempju hemm studji li juru li komunitajiet jew irħula li jiżiru siġar għal-pilbini, jiġifieri jżidu l-urban greenery siġar, sabu li jinaqas il-kriminalità għax in-nies iħossuhom aħjar. Barra minn Malta l-isptarijiet moderni li qegħdin jinfetħu kollha qegħdin jiżviluppaw dak li ngħidulu aħna therapeutic gardens. Jiġifieri jkunu ġonna jkunu ddiżinjati apposta fejn il-pazjenti jmorru f'dawn il-ġonna u jistriħu sabu li il-pazjenti jdumu jinqas l-isptar. Inqas l-isptar u anki jħossu inqas uċieħ, jużaw inqas painkillers. Parti minn hekk ġinien huwa sabiħ tara n-natura, l-għasafar jiġu, toqgħod għall-kwiet, tista' taħseb, timmedita. Jiġri l-ġinien fiha ħafna u ħafna benefiċċji. Mill-kmamar tagħhom għax nimmaġina mhux kollha jistgħu joħorġu l-pazjenti. Però hemm minnhom illi jistgħu jgawdu anke l-ħdura li ddawwar dan il-kumpress. Mit-twieqi. Jikun jistgħu jaraw il-ħdura u l-ġonna li qegħdin niżviluppaw ftit ftit. Imma l-aħjar ħaġa li tinżel u tidħol fil-ġnien u fil-ġnien u tgawdi l-ambjent mal-qraba li jiġu jżuruk. Ħan jaqfu hawnhekk, Dr. Farrugia, però jien kelli ħafna aktar pjanat x'insaqsik u naħseb anke inti kellek pjanat xi titaqsam mija jew semmija. Allura ħan istiednek biex il-ġimgħa d-dieħla inkomplu b'dina l-intervista interessanti illi bdejna illum. U bħedġina fit-tmim tal-programm Naturali għallum infakkarkom li dan il-programm jixxandar l-ewwel darba fuq Radio Marija fis-satejn u nofs ta' wara nofsinhar nhar ta' ħamis, imbagħad ikun imtenni l-ġimgħa fit-tminja u kwarta filgħaxija u nhar ta' tlieta fl-erba u nofs ta' filgħodu. Jiena Rosalba nistedinkom u nagħmel appuntament magħkom għal bħalhom ġimgħa l-programm ieħor bħal dan.